Persuni qrib il-kap nazzjonalista Adrian Delija għadhom qed jippruvaw iniżluha kif id-deputati nazzjonalisti Kristi De Bono u Herman Schiavone tradew lil Delija u sfiduċjawh. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li wieħed mill-ikbar dispjaċiri u disappunti ta' Adrian Delija huwa li De Bono u Schiavone tradewh u votaw kontrih. Sorsi qalulna li Kristi De Bono votat kontra Adrian Delija għax ma ħafritilux li ma ddefendix biżżejjed kemm lila kif ukoll il-żewġa Jean-Pierre De Bono. F'Ottubru illi għadda, Jean-Pierre De Bono kellu jirreżenja minn koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista wara sajf jaħraq ta' ġlied bejn il-fazzjoni Busuttil u l-fazzjoni ta' Delija. Fil-waqt li fi frar ta' din is-sena, Kristi De Bono rriżenjat minn President tal-Kunsill Ġenerali. Jidher li l-kopja De Bono dejjem stenniet li Adrian Delija se jiddefendihom aktar għax huma ħadmu għatih sabiex Delija jilħaq kap. Il-fazzjoni Busuttil ma tantx għandhom grazzja ma' Kristi u Jean-Pierre De Bono. Fil-fatt huma kienu rriżenjaw mill-karigi tagħhom fl-amministrazzjoni tal-partit, f'tentattiv sabiex Adrian Delija jipprova jaqqat il-partit. Sorsi qalulna li ħalsu l-prezz bil-kariga tagħhom, Kristi De Bono naqdet mad-deputati tal-fazzjoni Busuttil u sfiduċjat lil Delija. Dan anke jekk id-deputati tal-fazzjoni Busuttil ma kinux iniżlu ta' De Bono. L-istess sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li Kristi De Bono użat dan il-vot sabiex titħabbeb mal-fazzjoni Busuttil. Dan f'kuntest li Kristi De Bono tixtieq tikkontesta l-elezzjoni ġenerali jmiss. Iżda taf li jekk Adrian Delija jitlef l-elezzjoni ġenerali jkollu jwarrab hi m'għandix futur twil fil-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu f'kummenti ma' One News, Herman Schiavone qal li huwa sfiduċja lil Adrian Delija sabiex il-Partit Nazzjonalista jieħu r-ruħ. Favur li l-partit jieħu r-ruħ.